Bl-involviment ta' diversi msieħba mill-qasam turistiku tnieda kumitat xjentifiku li huwa maħsub biex jidentifika l-ħtiġijiet tal-industrija tat-turiżmu, speċjalment brabta mal-ħiliet tal-ħaddiema. Fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi, l-ITS, il-Ministru Edward Zamit Lewis spjega kif l-għanu li l-istess ITS u l-industrija jersqu iktar lejn xulxin, xi ħaġa meħtieġa fid-dawl tan-numru dejjem jikber ta' turisti li jżuru Malta u l-bidla fl-istess settur. Dawn l-inizjattivi tal-lum huma appuntu dak li qed nagħmlu. Kumitat li jidentifika l-skills gap li hemm, li jirrapporta lura biex mal-ewwel jiġu indirizzati fejn hemm bżonn u noħolqu courses fl-ITS biex indaħħlu iktar nies fl-industrija. Min barra l-ħolqien ta' korsijiet ġodda se ssir enfasi wkoll fuq il-bżonn li min diġà qiegħed fl-industrija ikompli jitħarreġ, dan biex itejjeb il-ħiliet tiegħu li se jkunu wkoll rikonoxxuti. It-taħriġ se jsir ukoll bis-sem tal-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ. It-tieni ħaġa huma courses b'xejn għal min qiegħed fl-industrija flimkien mal-MHRA u mal-LTC biex anke min qiegħed fl-industrija u bżonn ta' taħriġ għandu bżonn ta' retraining, aħna nkunu nistgħu ntihulu bl-għajnuna wkoll ta' finanzjament ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Dan il-kors se jipprovdi ħiliet fil-preparazzjoni tal-ikel, servizz li jingħata lil klijenti, taħriġ fl-ewwel għajnuna u customer care fost oħrajn. Il-Ministru Zamit Lewis qal li hemm ta' inizjattivi oħra li l-Gvern se jħabbar fil-ġimgħat li ġejjin li wkoll se jkunu intiżi biex il-ħiliet u l-kundizzjonijiet fit-turiżmu u l-ospitalità dejjem jibqgħu jittiebu.